Żewġ minuti sikta mat-tokki tal-11 ta' filgħodu fakru l-miljuni ta' nies li tilfu ħajjithom fil-ħruxija tal-gwerer. Dan hekk kif għal sena oħra f'pajjiżna ġie mfakkar jum l-armistizju permezz ta' ċerimonja organizzata mill-Fondazzjoni Wirt Artna. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Wirt Artna, Mario Farrugia, spjega kif din il-ġurnata tfakkar il-mument li fih intemmet l-ewwel gwerra dinjija permezz ta' ftehim bejn il-Ġermanja u l-Alleati. Il-gwerra spiċċat fi-11 ta' filgħodu tal-11 ta' Novembru. Għażlu għal tal-apposta kil-ħin u d-data ħalli n-nies jibqgħu b'mod perpetwu jiftakru dik l-okkażjoni. U jiftakruha mhux sempliċement tas-solennità tagħha u għaliex id-dinja kienet kisbet il-paċi, però bit-tama illi qatt ma jerġa' jkun hemm gwerra. Mat-tokki tal-11 u bl-isparatura tal-kanun bdew żewġ minuti ta' silenzju f'ċerimonja fil-batterija tas-Salut fil-barrakka ta' fuq fil-Belt Valletta. Żewġ minuti ta' skiet profond li fihom dawk preżenti b'mod speċjali veterani li fil-passat servew lil pajjiżhom ftakru fħuthom li sfaw vittmi tal-qilla tal-gwerra. Iċ-Chairman tar-Royal British Legion f'pajjiżna, Peter Robinson, spjega l-importanza ta' dawn iż-żewġ minuti ta' skiet. It's important that we observe this so that we remember those in our own families and our friends who passed who've got nobody else perhaps to actually remember them. Għaċ-ċerimonja kien hemm preżenti bosta persuni li servew fil-militar fil-passat, filwaqt li attendew ukoll rappreżentanti minn ambaxxati differenti. Dawn ukoll ppreżentaw kuruni tal-fjuri bħala sinjal ta' rispett lejn dawk li mietu.